il Rosarium għaddes għas-saċerdoti. Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu. Amen. Aziz Ġesu, kif qatt nistgħu nirringrazzjaw kif jistħoqlok għas-saċerdoti tagħna? Huma iċċaħdu minn kollox għalina, warbu d-dinja biex imantnu r-ruħ tagħna bl-Ewkaristija u jfejqu l-ġrieħi tagħna bil-qrar. Ibad l-Ispirtu Qaddis tiegħek issa stess f'turrenti bl-aqis ta' ilma bi grazzi sopranaturali li bħeffa u risposta ċerta għal din it-talba jimla b'konsolazzjoni, kuraġġ, safa u ferħ lis-saċerdoti eżist tagħna. Għax int biss tista' urihom f'qalbhom li aħna inħobbuhom tassew u dawwar kull saċerdot fid-dirajn materni ta' ommok li bkiet u baqat miegħek fil-passjoni kollha tiegħek. Nitolbu dan fl-isem qaddis tiegħek, Ġesu. Amen. Alla tagħna, isma' t-talb tagħna, eħlesenna waqaf magħna. Glorja lill-Missier, lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twelet għalina, irid ikun l-Ibn tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru tal-ferħ, it-tħabbira. L-Anġlu Gabriel iħabbar lil Marija Verġni li hi kellha tkun omm Alla, il-kelma inkarnata. Għas-sekli li jmiss, Ġesu kien se jsir ġisem fl-Ewkaristija biex jgħixna bih f'intimità kbira miegħu. Nitolbu għas-saċerdoti li kuljum permezz tal-kliem tal-konsagrazzjoni fil-Quddiesa u permezz ta' tqarbin imqaddes iġibulna il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Nitolbu għas-saċerdoti futuri kollha li bħalissa qed jiġu formati fil-ġuf ta' ommijietom biex huma jkunu mħarsa minn kull ħsara fiżika u jaslu għall-ordinazzjoni kif Alla jixtieq minnhom. Nitolbu għall-ġenerazzjonijiet futuri kollha tas-saċerdoti. Nitolbu wkoll biex is-saċerdoti jgħossu id-don taċ-ċelibat. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semgħek daflak. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lill-minu ħati għalina, l-addaħannix fit-tiġri. Istihlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla,
itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti omna għalik jismat talb tagħna. Ġesu li twelet għalina, irid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-dubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tal-ferħ, iż-żjara. Marija issur lill-kuġina tagħha Eliżabetta li taraf lil Marija bħala t-tabernaklu ħaj tal-mulej Sidom. Nitolbu b'mod speċjali għas-saċerdoti li waslu it-qarbin imqaddes lill-morda, l-marġenati u l-vjatku lill-moribondi. Nitolbu għas-saċerdoti kollha li b'xi mod jassistu lill-morda b'diversi modi, jagħtu pariri, jikkonfortaw, ifarġu u jikkunsilawhom. Missierna li inti fis-semawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema għadha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħal ma naħfru lill-minuħa tiegħlina, l-addaħannix fit-tiġri, isteħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.